L-Assoċjazzjoni Maltija ta' min Iħaddem l-MEA b'kollaborazzjoni mal-Awtorita Maltija tal-Komunikazzjoni nediet l-MEA Index. L-MEA Index huwa direttorju online li huwa faċilment aċċessibbli u li huwa mmirat għal min jixtieq jiftaħ negozju jew ikabbar in-negozju tiegħu. Dan id-direttorju għandu lan li jiffaċilita l-proċess kultant burokratiku li wieħed ikollu jgħaddi minnu biex iwaqqaf jew imexxi negozju. Id-direttorju joffri pjattaforma ta' informazzjoni li tinkludi istruzzjonijiet dettaljati ta' x'wieħed għandu jagħmel biex jara li n-negozju tiegħu ikun konformi mal-liġijiet, ikollu l-liċenzji neċessarji u biex saħansitra jkun jista' jara skemi li jeżistu u li jkun jista' jibbenefika minnhom in-negozju tiegħu. Anton Vella, uffiċjal tal-MEA li kien hu li xpruna dan il-proġett, qal li dan huwa biss it-twelid ta' Servizz ġdid u li l-ħsieb hu li dan il-proġett ikun wieħed li jibqa' għaddej. Jikkollaboraw mal-MEA fuq din l-inizjattiva hemm 8 entitajiet li jistgħu jkunu ta' għajnuna għal min iħaddem jew qed imexxi negozju. U l-ħsieb hu li iktar u iktar organizzazzjonijiet jiġu mħajra biex ikunu parti minn din il-pjattaforma. Għal iktar informazzjoni wieħed jista' jidħol fuq is-sit index.maltaemployers.com.